Jiena ħoni! U llum ġejt hawnhekk biex naraw kapolavur ġewwa San Pawl il-Baħar. Din il-ħofra ilha 3 xhur nies, 3 xhur! Mhijiex biss ħofra imma saret monument nazzjonali! Il-turisti dal-waqt jibdew jiġu għax jasbuħ xi sit arkeologu. Ara infatti għaw stop biex tieqaf u tammira din il-ġawra. Kemm il-karozza għandha bżonn titlef tajer sakemm jittieħdu l-passi, kemm il-mutur tad-delivery għandhom bżonn jisparixxu fl-abbissi isa xi Bermuda Triangle ta' San Pawl il-Baħar. Kunsill lokali San Pawl il-Baħar, nitlobkom tqumu naqra mir-raqda taħi għax jien qed ninqum u diġà qiegħed nitbaqbaq. Ja ħasra, il-kesħa u ilma filma ġejt. In-nies qalu li lilhom jibatulkom 3 xhur biex taraw x'ħad tagħmlu fuq din it-toqba. Ja ħasra, jekk ma twiġbuhomx tal-inqas ħallu tabella. Beware of sudden drop, complimentary tires not included. SOS, fitxu sewwa qabel din il-ħofra tikber daqs il-maqluba jawar il-Grand Canyon u tikkaġuna xi inċident ikraħ. Insomma, m'għandniex St. Peter's Pool, ikonna St. Paul's Pool. U anke hawn naqra l-fuq naħseb hawn naqra bżonn dawra x'taħsbu.